Għal sena oħra, id-Direttorat tal-Ħarsien għall-Annimali reġa' nida skemi finanzjarji biex jgħin lil dawk in-nies li jieħdu ħsieb annimali li jkunu abbandonati. Madwar 20 għaqda volontarja se jingħataw bejniethom is-somma ta' 129,000 euro bilan li jkompli jitjieb il-ħarsien tal-annimali f'pajjiżna. Il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega kif lan wara din l-inizjattiva ili jkun hemm appoġġ lejn dawn l-organizzazzjonijiet biex iwettqu proġetti li għandhom il-potenzjal jipprovdu ħajja xierqa l-annimali. Il-Ministru Refalo kompla jispjega kif laqdiet li qed jirċievu l-fondi jvarjaw minn dawk li jieħdu ħsieb iż-żwiemel għal oħrajn li jieħdu ħsieb ta' tisu klieb fis-santwarji tal-annimali fost oħrajn. Importanti li l-benessere tal-annimali tagħna aħna nsaħħuh. U jien wieħed minn dawk li nemmen li hemm bżonn li jkun hemm fil-plej jiġifieri magħna fit il-Kunsilli Lokali, l-NGOs, il-VOs għal xaħna wkoll flimkien naħdmu għal ġid tal-annimali tagħna. Din l-iskema li tissejjaħ Animal Welfare Fund hija importanti ħafna għall-annimali tagħna. Tid-darba se noħorġu mhux inqas minn 129,000 euro għall benesser tal-annimali tagħna. Il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli tennit kif il-Gvern kien ikkommetta ruħu li tiżdied l-għajnuna finanzjarja lis-santwarji tal-annimali biex dawn ikunu jistgħu jinvestu f'infrastruttura u fi proġetti ta' natura kapitali bl-iskop li jtejbu l-faċilitajiet tas-santwarji. Sostnit ukoll kif propju grazzi għas-sostenn tal-Gvern matul il-pandemija l-ebda għaqda volontarja ma keċċiet l-impjegati tagħha u b'hekk ġew salvati mal-5,500 impjieg. Dan il-fond huwa turja ċara ta' dak li hemm fih anke fil-manifest elettorali u beda oħra li kompli titwettaq u turi wkoll impenn ta' dan il-Gvern illi aħna verament nemmlu fuq l-NGOs u dana rajnih ħaj fi żmien il-pandemija fejn blajnuna li ta' il-Gvern fi żmien il-pandemija salvajna 5,500 impjieg ta' dawk li jaħdmu f'NGOs bejn full-time u part-time.